Meta żgħażagħ joħorġu b'idejat u proġetti tajbin, ikunu qed ifasslu l-futur ta' pajjiżna li aħna imbagħad naqduhom mal-proposti politiċi tagħna. Kien dan il-messaġġ li wassal il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Elix Perici Kalaxxone meta żar l-inizjattiva Marketplace 2026 organizzata minn JA Malta Foundation. Dan l-avveniment ġab flimkien il-fuq minn 150 student minn madwar 32 tim differenti fiħdan l-istess fondazzjoni li matul sena skolastika sħiħa ħadmu fuq prodotti vasti permezz ta' għarfien li kisbu minn talim imprenditorjali. Liema opportunità jingħatat lill-istudenti li attendu skejjel ta' sixth form differenti sabiex ibijaw lil pubbliku il-prodotti li jkunu ħadmu fuqhom u li jvarjaw minn dawk diġitali, karti tal-lob, ħwejjeġ, souvenirs għal dawk eco-friendly. Il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Elix Perici Kalaxxone flimkien ma' delegazzjoni tal-Partit Nazzjonalista daru l-stands differenti li jittellaw mill-istudenti fejn setgħu jissegwu mill-qrib il-prodotti finali u l-ħsieb warajhom. F'kummenti lil Net News, Elix Perici Kalaxxone faħħar l-impenn u d-dedikazzjoni tal-istudenti u qal kif dawn il-prodotti kollha issawru frott l-intelligenza, l-entużjażmu u l-ispirtu ta' imprendituri taż-żgħażagħ. Dan huwa sors ta' inkoraġġament kbir għaliex juri li f'pajjiżna l-ġenerazzjonijiet meta toffrilhom challenges, meta tikkrealhom klima illi fuqhom jistgħu jesprimu l-inizjattivi tagħhom, il-kapaċitajiet tagħhom, il-kwalitajiet tagħhom, allura huma jimirħu. Il-prodotti li rajt sissa u ħankompli nara verament huma interessanti. Il-Partit Nazzjonalista minn dejjem, naturalment anki l-għażla stess għall-Ewropa kienet biex inkunu nistgħu b'numru ta' inizjattivi fost l-iktar affarijiet importanti noffru dawk l-opportunitajiet li żgħażagħ tagħna li jimirħu. Għal din iż-żjara il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Elix Perici Kalaxxone kien akkumpanjat mit-Teżorier tal-Partit Nazzjonalista Veronika Perici Kalaxxone, mix-Shadow Ministers Bernice Bonello u Jerome Caruana Cilja u il-kandidat fisem il-Partit Nazzjonalista Marilena Gawci.